Il-Prim Ministru Joseph Muscat jgħid li mhuwiex jeskludi li titneħħa l-maħfra presidenzjali lil George Farrugia. George Farrugia ngħata maħfra presidenzjali minn Gvern Nazzjonalista biex jikxef aktar dettalji dwar l-iskandlu tz-zejt. Madankollu wara ġimgħat ta' xhieda qudiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi ħarġu kontradizzjonijiet ġodda u ftit li xejn ingħatat informazzjoni ġdida. Meta mistoqsi minn Reno Bugeja dwar l-iskandlu tz-zejt u jekk hux se titneħħa l-maħfra presidenzjali il-Prim Ministru wieġeb hekk. Sal-lum dejjem kellna proċeduri li tingħata l-maħfra, li tiġi tirata l-maħfra hija daqsxejn aktar problematika. F'dan l-istadju mhux ħanikkummenta ngħidlek li ma neskludi xejn. Matul il-programm li mmarka l-ewwel sena fit-tmexxija tal-pajjiż, il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-ħidma li saret matul din l-ewwel sena tal-Gvern. Huwa sostna li din is-sena sarfet f'riżultati għall pajjiż fosthom fil-ħolqien tax-xogħol u fil-qasam tas-saħħa. Imma l-Unjoni Ewropea qiegħda tgħid li matul din is-sena ħankunu l-iktar pajjiż fl-Ewropa illi noħolqu jobs. Hija bla dubju ta' xejn fil-fema tiegħi riżultat importanti ħafna fuq ix-xogħol meta qed nitkellmu li daħħalna il-Youth Guarantee, fuq is-saħħa meta qegħdin ngħidu illi issa ġibna ftehim għandna konvenju ma' St. Bart's College biex niftu skola medika f'Għawdex. Il-Prim Ministru semma l-fatt li sal-aħħar ta' dan ix-xahar se jidħlu fis-seħħ kontijiet orħos filwaqt li l-proġett tal-Power Station se jibdel il-ġenerazzjoni tal-enerġija mill-iktar żejt li nniġġes għal gas li huwa iktar nadif u sigur. Kieku tela Gvern Nazzjonalista l-kontijiet tad-dawl u l-ilma kienu jolew u mhux jorħsu kif fil-fatt se jiġri dan ix-xahar. Kieku tela Gvern Nazzjonalista mhux tal-li ma kinux joħsu. Ma tajjeb li ngħidulhom in-nies li kieku tal-Gvern Nazzjonalista l-kontijiet kienu ħajerġgħu jolew u mhux jerġgħu jorħsu u ħallik miċċejċa fil-fema tiegħi. U t-tieni ħaġa, Standard & Poor's fil-review tagħhom dwar l-Enemalta neħħew in-negative outlook u ġabu l-outlook bħala Meta l-Prim Ministru kien mistoqsi dwar l-smart meters u s-serq tal-elettriku fl-Enemalta huwa qal li l-Gvern irid jiġġieled il-korruzzjoni bis-serjetà. Il-punt kollu huwa dan, qegħdin naħdmu b'mod skont il-liġi. Din mhijiex xi ħaġa ta' maħfra presidenzjali bir-rispett kollu. Titkellem l-oppożizzjoni ħlif maħfra presidenzjali ma tatx. Aħna qegħdin naħdmu b'sitwazzjoni fejn mhux qegħdin nindaħlu. Naraw illi n-nies involuti, l-eluf ta' nies involuti ma jkunux let off the hook, iħallsu dak li għandhom iħallsu, imma mbagħad jagħtuna l-informazzjoni dwar min qiegħed ikun il-mastermind ta' din is-sistema u diġà wasalna. Kieku m'għamilniex hekk, kieku ma konniex ħanaslu. Il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem ukoll dwar in-nomina ta' Mary Louise Colejro-Preca bħala d-disa' President ta' Malta. Huwa sostna li Mary Louise Colejro-Preca se tkun ir-ruħ soċjali tal-pajjiż kollu. Mary Louise Colejro-Preca tkun biss ir-ruħ soċjali tal-Kabinett tal-Gvern, issa tkun ir-ruħ soċjali tal-pajjiż kollu kemm hu. Huwa spjega li għażel il-Mary Louise Colejro-Preca bħala kap tal-Istat Malti għax jemmen li l-presidenza tagħha se tkun waħda differenti minn ta' qabilha. Il-mod ta' kif nara jien li għandna bżonn il-presidenza l-ewwel nett hemm bżonn ħafna enerġija, età mhux bil-fors daqshekk kbira, b'aġenda ċara u l-aġenda ta' Mary Louise hija ċara li hija soċjali u li fl-aħħar wara 32 sena jerġa' ikollna President mara. Huwa sostna li l-Presidenza ta' Mary Louise Colejro-Preca se tagħti sinifikat ġdid lill-Presidenza u ħadd tkun waħda enerġetika u attiva. Punt storiku wkoll mhux biss għax għandna mara, mhux biex għax għandna mara li attivament żagħżugħa b'aġenda ċara imma li ħajkollha responsabbiltajiet. Dwar George Farrugia, l-Prim Ministru Joseph Muscat qal li la darba jispiċċa minn President jarah fir-rwol nazzjonali. Nara rwol fejn jista' jkun hemm affarijiet fejn il-Gvern ikollu bżonn f'istituzzjonijiet partikolari kif ukoll bħala rappreżentanza tal-pajjiż internazzjonalment fejn Dr. Abela jista' jintalab biex jidħol biex jieħu rwol.